Aħna li ħanamlu, fuq sibtek taf li konna sfidi, konna sorprizi, ma ħanam bu tipu anka t-audition, ħajaraw, kanka l-istazzjon nazjonali, sta ġifiri għal-rejt. Please, please, I'm still in running in, eh? Rej, forsi namlu naqra. Rej, please. Kif forsi kollu show tijaw, kollu xi sta jgħu. Nej, nej, mux hekk. Mela. Intuħ push. Aħna. Ġennim tu b-mustaċċuni, miskin, he couldn't take me anymore. Pajza raħħar, eh? Dik il-gret tijaw. Mela, aħna ħanamlu hawnhekk propju waqt sibtek ħanbidlu s-separju tagħna u se nagħmlu The Martin Sapiano Show! Emmu, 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 emmu! Jibbidaw kollox! Sinjuri, sinjuri, ħanilqaw lill-mistednin tagħna li huma. Juwa, George! Għanna lill-George, lill-Rej, li ħajkun George. Elsaqlaw Martin, għal-tawnek, għal-tawnek. Għanna lill-Rihanna, għantan kollant komisimkom, tajjeb. U għanna maħna lill-Samuel! U għanna lill-Samuel, mela! Martin, dan huwa x-show tiegħek, aħna tajni ħisem ta' The Martin Sapiano Show. Jiena nġawlu mek tant, x'inhomlu hekk sinjal ħajibda, okej, ġifieri qed ikku għandek is-sigla. Ix-show inti tifhem ħafna f'kollox. Alright, u kulħadd għandek il-George Rihanna, George Rihanna u Samuel. U Samuel. Mela, daw kollha għandhom situazzjoni, problema, zaħira. Ibda il-ħajnis il-inti, ħat il-axħom miħak, għat tamel xo inti. Ħajra konta u jakar, u inti titi bat t-tjom soluzzjoni għal jom. Ok, ok. Mela, għandu kawnek, dan huwa your show, by Martin Sapiano Show, għan nersu minna għonek. Your show! Għantuk il-wind up, alright? Mela, jitla il-piano, naqa mużika, jitla l-opening. Tlita, snejn, wieħed, sinjuri, dan huwa your show, jippreżenta. Good evening, hey! Is-senata tajba! Ġakfu, hello Samuel, Rihanna, u Samuel, u George, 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 hello George. Mela, sinjuri, il-lejla għanna daw il-klet mistednin, għat ma tqajt maħħom, pero kitbuli, kitbuli. Social media, Facebook, kollo, miet, eluf, tali, u għanna l-George il-lejla, għandu problema. Jiġi mill x'ismek ġaj? Rihanna. Rihanna, jiġi minn Rihanna. U paħġiġ minn. Ma tiġiġ minna? Ma tiġiġ minna. Ħana raw, mela il-producer stana. Altamente la bibi minna. Rihanna u Samuel, nil-għak fil-program Samuel. X'tammi fil-ħajja Samuel? Wara, ta' fewf, tal-tissir. Ta' xiex? Nagħmel il-galletti u hekk. Il-galletti, Rihanna x'tammi fil-ħajja? Jina mara tad-dar. Mara tad-dar, nice. U inti, George? Customer care. Customer care, ħajje. Ed nara da t-tatu, vera men sabi, ħarjom il-semija tana. Dak xinu, xinu? Per de ferro, jow xinu? Bil-motum, il-customer care kol t-ġo. Problemi, problemi, problemi. Għajdinna għarba da kollox il-xew tana u għadwar il-problemi u jina jataw Martin, mis-somi seħu l-Springer. Mela, il-problemi tijak. Konza najk lek isma, aħna għan it-kelmu jow, jinsa il-kelem problema. Skużi, vera, għandek raġun, għandek raġun. Għaw il-problema, il-problema, jina għadni kif xnajt dar ġdida. U imxejt, insomma, kontent ħafna bid-dar għax sabiħa, u ħadna l-għon, u għek, u kollox, imman dinara problema hi. Għax għand il-ġara titla fuq il-bejt, u t-israq li il-ħwejġ ta' taħt. Il-ħwejġ ta' taħt. U nishtiq, kunna bxħan għamil. Xej, mux tixri oħrajn? Ixtri l-irħas, George, l-irħas, ma nistax namlu reklam, jibda blaban, u zomma, fimt? All right, u ixtri l-irħas, u inti? Wesh, nitkien, eddi l-ġaj, u inti, problema. Minu tax qed nibki, għax ma nistax nżum bil-biki. Ma importax, tatu għandek inti l-għal. Ma nistax, ma nistax. Ok. Imma jina kull-mi li mizzewġa xar. Il-problema tiegħi. Lew il-maħallim nix naħdem u qiegħda d-dar. Issa r-raġel. Min maħallikx taħdem? Ir-raġel. Għaliex? Għax ma rrid nix naħdem rrid tieqishom id-dar. Għax ma jafdakx. Ma nafx. Nimmaġina. Saqsel ilu. Okej, tfal ma dan għajjin le, dan għajjieni u issa nħossni vera għajjina mifluġa l-kelma. U ma nafsen għamil tista' tieni naqra pari. Għajjik, għajjieni. F'liema sens għajjieni? Kull sens tal-kelma għajjieni. Kull sens tal-kelma. Iva. Jina kieku kont minnek, jina r-raġel, keep him happy, in any way you like, and you wish, biex u ikun kontent u f'dak il-moment kruċjali, tajdlu, x'ismu r-raġel? Joseph. Joseph, tajdlu, Joseph,
nistam morna f'dak il-moment. Mhux veru, dak il-moment. X'iġi bil mhux veru. Joseph. Għandek raġel jew m'għandekx. Ġili jiġi l-ħanu. X'ismu il-raġel? Ngħidlu Joseph. Joseph, Joseph, forsi l-kamera tiġi hawn. Ċara n-raġel jaħseb li għandu xi. Meta s-sinjura triċċa ħaġa Joseph, dak il-moment li inti tiħossok happy u jiżjed minnek, iha saqsik ħaġa u inti tajt iva. Inti! Samuel, x'problema għandek? Għal-inqas mhux nixtru għallek. U inti x'problema għandek Sam? Niħu pjaċir, niħu pjaċir l-ewwel nies li qed toqgħod ħdejja. Le jien ta' sliema noqgħod. Le toqgħod ħdejja bħalissa għax ma drajtix anka li qed joqgħdu ħdejja daw iż-żewġ. Għaj si, għandek xi fobja? Le problema kbira li għandi li mibdera għandi r-riħa jinten il-ħin kollu. Inti. Imma jien inħassel ta'. Ninħassel normali ta' ġbir bis-sapun u kollox. Il-problema, din il-problema ġbir. U l-problema hi immur fejn immur. X'ara, ġoż. Immur fejn immur. Ajli, ajli, ajli. Miżżewweġ int. Iva niżżewweġ jekk. I'm not surprised, Iva, kont se ngħidlek, ma jpodax. Anke jiena kważi kważi. Ma jpodax. Immur fejn immur in-nies. Jitbiedu minnek. Tajtix dik il-kellwa kemm ikollha. Jitbiedu minnek. Imma dik il-problema di rieħa li kollu miegħi. Jaha, Joseph. U ninħasel. Yes, aha. Ġieli nitfa waħda normali fis-sens imma mbagħad dik ir-rila ma dik. Naħseb mhux waħda normali tfaj tsunami. Għalhekk ġejden in-naħajjiena. Nirgrazzjakom dan huwa Martin Sabiani Show. Intaw mi għaj, pallum ġima u l-bis. Għalxiex, biex jiex, għandu ġa. George, kem tindaħaj, ma mandek raġun, grazzi, George, grazzi. Il-parit ti għaj huwa li t-ixtri. Għajt għastani parit. Li t-ixtru daw. Thank you, George. Thank you, George. Għan ixtri la klawel setti. Grazzi, sma. T-ixtri, t-ixtri daw li stikek. Kollo xandi. Id-dar, inti dar ta' għot jow appartament. Ah, sandi fejn għol. Ma importax. Ixtri daw, ċip daw, għandi wahda jow fejn tik. Da, stick aktual, tixelom bil-lajt. Talan san sej? Daw, daw tal-indjani. San sej? Daw, daw, daw ma' tafsir. Ġara daw. Daw, daw. Thank you. George. Thank you. Grazzi, grazzi. U b'emozjoni kbira. Thank you. Thank you. Regali, regali. Xinna t-tajt. Fidejardik, muzika. Zemna f'tejta xmall il-wajra. Muzika. Muzika, muzika. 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 Muzika.